Wara stennija kbira u 6 serati semifinali, il-programm Brillanti wasal għall-aħħar semifinali tiegħu li fih 8 atti artistiċi brillanti se jkunu qed jikkompetu għal post fil-finali. Il-finali ser isir fit-Teatru Manuel fil-Belt Valletta u se tixxandar fuq l-Istazzjon 1. Il-preżentatur Joseph Ketkuti jispjega se tkun it-tema għall-aħħar semifinali. Illum it-tema hija Brillanti Goes Me. Iġifieri il-protagonisti tagħna irdu jażlu silta li tirrappreżenthom. Silta bl-Ingliż jgħidu they're going to dance their heart out. Litteralment se juru l-ġurija tagħna u anke t-telespettaturi tagħna kemm huma bravi. Joseph Ketkuti qal il-programm se jkun mimli daqs bajda b'diversi sorpriżi u emozzjonijiet. Fakkar ukoll li issa fetħu l-applikazzjonijiet għal edizzjoni oħra tal-programm. L-applikazzjonijiet għat-tieni edizzjoni ta' Brillanti ħarġu bħalissa għaddejjin fadal biss ġimgħatej biex jalqu. Brillanti Goes Dance, kull min għandu talent fis-sfin iċemplilna 99229011. It-tieni edizzjoni se tkun miftuħa għal persuni ta' kull etap talent fis-sfin.